Ir-rit ta' tqarbin. Ftit mumenti oħra se ngħaddu għal parti oħra tal-quddiesa, ir-rit ta' tqarbin. L-attenzjoni tagħna hawnhekk tmur fuq l-Ewkaristija. Dak li ġalna nistaġbu quddiem l-Ewkaristija huwa is-sempliċità tas-sinjal. Daqsxejn ħobbs. Iġalna nistaġbu il-kobor ta' Alla li jsir preżenti f'sinjal hekk fqir bħalma hu l-ħobbs. Għaliex għażel il-mulej li jkun f'nofsna bis-sinjal ta' ħobża ikkonsagrata? Il-ħobbs jindika l-ġuħ li għandu l-bniedem minn ġewwa. Ġuħ kbir. Ġuħ ta' paċi, ta' ġustizzja, ta' mħabba, ta' dinjità, ta' tama, ta' fiduċja. U Alla li jsir ħobbs jgħidilna li għalih hu possibbli li jaqta' l-ġuħ u jxabba dawk il-ħtiġijiet kbar li jintebaħ bihom il-bniedem. Huwa l-ħobbs għax-xewqat tagħna, għall-ħolma tagħna, għal dak li nistennew li naqilgħu minn għandu. B'dawn il-ħsibijiet nidħlu għar-riti li wasluna biex nirċievu lil Ġesu ġewwa fina.